tuħta nifs. L-iktar. Rejection tal-ikel. Kun mimli kemm ilek issa ta' pazjent ta' renal unit? Min jannar ta' sena l-oħra. Kien affarijiet mhux normali fil-figura tiegħi. U mort l-isptar. U x'sabulek? U ħaġa qalu li ikli ma baqgħux jaħdmu. Neville Gallia ta' 51 sena u wieħed mill-265 pazjent fir-renal unit tal-Isptar Mater Dei li jkollu jmur bejn 3 jew 4 darbiet fil-ġimgħa għad-dialiżi. Jiġifieri li natfulu id-demm mit-toxins minħabba li l-kliwi waqfu jaħdmu. Il-maġġoranza tal-pazjenti jagħmlu d-dialiżi bħal dik ta' Neville li tissejjaħ hemodialysis. Iżda hemm ukoll 80 pazjent li jagħmlu id-dialiżi id-dar matul il-lejl waqt l-irqad li tissejjaħ automated peritoneal dialysis. Josette Parnis, charge nurse fir-renal unit, qalet li l-ammont ta' pazjenti li qed jirrikorru għar-renal unit kiber ħafna. Żdiedu l-patients, għandna xkejken sar, id-demand hija kbira ħafna, ma tistax tħalli l-ħadd barra. Għax din hija life saving, ma tistax tħalli il-persuna mimli bl-ilma tagħmlu, aħna naħdmu on call ukoll. Is-Sinjura Parnis qalet li fil-waqt li kull pazjent jitniżżel fil-lista u jiġi ċċekkjat jekk jistax jirċievi trappjant tal-kliwi, spjegat li mhux kull pazjent jista' jirċievi trappjant minħabba komplikazzjonijiet mediċi. Spjegat li d-donaturi ta' trappjanti hemm 3 tipi, dawk li jkunu raba tal-pazjenti, trappjanti minn nies li jkunu mietu, jew minn nies li jissejħu Sammaritani li jagħtu kilwa lil xi ħadd li ma jafux. Francesca Bartolo hija Sammaritana li wara li l-kilwa li ridet tagħti lill-arus tagħha ma qablitx tagħta lil-om ta' 5 tfal li ma tafix. Wara l-operazzjoni il-recipient tiegħi kitbet li jitra u batet li keychain ukoll. Mara? Mara mammi ta' 5 tfal. Aw qiegħda l-keychain. Iva. U x'kitbitlek fuq din il-keychain? Fuq il-keychain miktub the greatest hero I never knew was the organ donor who saved my life. Bħalissa it-Transplant Support Group tal-Isptar Mater Dei għaddej bil-kampanja biex wieħed jinkiteb sabiex wara mewtu ikun donatur tal-organi permezz tas-sit organdonation.gov.mt.